Fl-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista, Bernard Grech qed jagħti l-kelma tiegħu li jindirizza l-isfida maġġuri tal-għoli tal-ħajja li jagħmel bidla fil-Kostituzzjoni sabiex l-ambjent isir dritt fundamentali tal-bniedem illi jimplementa r-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia illi ssir konferenza nazzjonali brabta mal-popolazzjoni f'pajjiżna u li jġib lura l-400 miljun euro misruqa mid-dil tal-isptarijiet. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu waqt kollegament telefoniku kulħadd filgħodu fil-programm Analiżi fejn insista li bħalissa huwa biss Partit Nazzjonalista fil-Gvern illi jista' joffri garanzija ta' ħajja aħjar għall-familji Maltin u Għawċin. Għalhekk se ikun Gvern Nazzjonalista illi fl-ewwel mid-ġurnata se jwettaq dawn il-5 punti u se jkun qed jibda triq biex Malta u Għawdex jerġgħu jsiru Malta u Għawdex li inti tista' tgħix mod moħħok serħan fih, imma wkoll li jkollok il-kwalità tal-ħajja li jixraqlek int u wliedek. Huwa saħaq li dawn jista' iwettaqhom. Roberta Bela madankollu l-Prim Ministru daħal f'patt imxajtan illi qed ixekklu mill-ħidma tiegħu. Dawn kollha Roberta Bela se tagħmilhom, jista' jagħmilhom, imma ma jridx. Ma jridx għaliex huwa kompromess, ma jridx għaliex huwa dajjef, ma jridx għaliex għamel patt imxajtan. U dak il-patt imxajtan hu sfortunatament Prim Ministru ta' pajjiżna mhux qed iħallih jwettaq dawn l-affarijiet li huma ta' fejda l-poplu Malti. Bernard Grech insista li kaġun tal-inkwiet li qabel għan-nifsu ġab fil-Partit tal-Labor u sussegwentament fil-Gvern il-Prim Ministru u Kabinett tal-Ministri mhumiex iffokati fuq il-ħtiġijiet preżenti tal-pajjiż. Jilni inkwetani problemi fil-Gvern. Għax il-problemi meta mill-partit isiru tal-pajjiż allura jbati kulħadd. Sbati int li qed tisma' illi tirrealizza il-problemi tiegħek se jibqgħu jikbru għax għandek Prim Ministru mhux iffokat. Għandek Prim Ministru illi l-Ministri tiegħu mhux se jibqgħu jikkoperaw miegħu. Dan għad-differenza ta' Partit Nazzjonalista li għaddej b'ħidma affokata għal ġid tal-poplu Malti u Għawċi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li preżentament qabela qed jagħmel minn kollox biex isalva ġildu fost l-oħrajn billi juża flus il-poplu biex jalaq ħalq ta' madwaru fosthom Randolph De Battista li biex jeles minnu poġġi ambaxxatur bil-għan illi jixtri is-silenzju ta' dawk illi ma jaqblux miegħu. Bernard Grech saq illi il-Labor sar peace fuq il-pajjiż u li għandna partit fil-Gvern immexxi minn Prim Ministru dajjef quddiem il-klikka ta' Muscat. Għandek partit fil-Gvern illi huwa mitluf, għandek Prim Ministru illi mhuwiex fit-tmum tal-pajjiż u nixtieq illi nagħmel dan analiżi qasira biex anki nara u nagħti l-veduti tiegħi se wasalna saw. L-ewwel ħaġa għandna Prim Ministru li ili ngħid issa sena u nofs li huwa dajjef. Illum kulħadd jara li Roberta Bela huwa Prim Ministru dajjef. Intant, brabda mal-iskandlu tal-ID cards u nuqqas ta' azzjoni u preżenza minnaħa tal-Ministru Byron Camilleri, Bernard Grech sostna illi dawn l-allegazzjonijiet huma inkwetanti iżda aktar inkwetanti huwa il-fatt illi l-Ministru jinsab totalment assenti. Jiena l-ġimgħa oħra saqsejt fejnu Byron Camilleri. Għaddiet ġimgħa u Byron Camilleri għadu la tfaċċa la għamel dikjerazzjoni, la qalli mhux minnu, la serħinna rasna illi l-ID card li huwa dokument uffiċjali importanti ħafna f'pajjiżna huma fidejn tajba. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa kif iċ-ċittadini jistgħu jafdaw lil Byron Camilleri u insista li jekk il-Ministru ma jistax jiggarantixxi s-sigurtà tal-familji Maltin u Għawċin għandu jerfa' responsabbiltà. Aħna m'għandna ebda fiduċja Byron Camilleri u Byron Camilleri għandu mhux biss jitkellem imma jerfa' ir-responsabilità. Ma jistax ikun li dawn jibqgħu ħalqhom magħluq kull materja u problema illi qed joħolqu huma fil-pajjiż. Bernard Grech insista li s-silenzju ta' Camilleri jista' jfisser ħaġa waħda biss, illi dak illi kellu jkun suppost fost l-aqwa ministri tal-kabinett ta' Bela anke hu għandu xi jaħbi.